Kien fl-4:09 ta' tlieta wara nofsinhar meta fil-Kappella Sistina beda l-proċess tal-votazzjoni biex jiġi elett Papa ġdid. F'dawn il-konklavi b'kollox 115 il-Kardinal dalgħodu attendew l-quddiesa speċjali fil-Bażilika ta' San Pietru qabel marru l-Kappella Sistina u bdew jiddeliberaw. Dwar dal-proċess kellimna mal-Vatikanista Frank Zamit. Dan il-regolamentazzjoni ssiba fil-Ordo Ritum Conclavis, il-ktieb tar-rit tiegħu. Minn hemm il-qudiem jidħlu biss il-Kardinal Grek biex jeżorta l-kardinali flimkien maċ-ċerimonji papali, wara joħorġu huma wkoll u effettivament jibda il-votazzjoni. Votazzjoni li żgur ħad tkun riflessa mill-profil li tiġa lestew il-kardinali fl-10 kongregazzjonijiet li jagħmlu l-ġimgħa l-oħra. Sakemm ikun elett Papa l-Kardinali ma jistgħux jagħmlu kuntatt mad-dinja ta' barra għall-ebda raġuni u fil-bini tal-Vatikan m'għandhomx aċċess għal telefon, internet jew anke televiżjoni. Dan il-konklavi qed isir wara li ħabta u sabta Benedittu 16 irriżenja minn Papa għaliex saħħtu ma baqgħetx ittieħ. Fil-bidu ta' dan il-konklavi diġà qed jissemmew 4 favoriti. Il-kontendenti huma l-Arċisqof ta' Milan, Angelo Scola, il-Kardinal Prefett tal-Kongregazzjoni tal-Isqijiet Mark Ulle, il-Kapuċċin u Arċisqof ta' Boston Sean O'Malley li ħastens kuraġġużi u b'saħħithom fil-konfront tal-iskandlu tal-pedoferija, kif ukoll mill-Knisja Brażiljana hemm l-Arċisqof ta' Sao Paulo, il-Kardinal Pedro Scherer, li jiena kelli l-unur ukoll li nintervista l-Kardinal Scherer xi xarejn ilu. Naħseb li l-konklavi jista' itawwal kemm iktar minn dak li kien ta' Benedittu 16 b'xi ġurnata jew 2. Però il-konklavi huwa impulsiv ukoll u ħafna drabi jissorprendik bil-momentum li jieħu. Il-Kardinali jażlu Papa ġdid billi jivvutaw 4 darbit kuljum sakemm ikun hemm il-kunsens ta' żewġ terzi. Qed jingħad li l-Papa ġdid mistenni jkun elett bejn nhar il-Ħamis u nhar il-Ġimgħa. Però jiena naħseb li lejn il-Ħamis jew il-Ġimgħa ikun hemm Papa. Fil-passat kien hemm konklavi fit-13 seklu li kien dam sejjer sentejn 9 xhur u jumejn. Iżda l-aħħar konklavi li fih kien elett il-Papa Benedittu 16 fis-sena 2005 kien dam biss madwar 24 siegħa.